f'dan il-programm jidhru xi prodotti kummerċjali. Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Serata tajba minna ftit ser jibda prime time tal-lejla, ħaniftaħ il-ġimgħa flimkien ma' Trici u Xandara, Angel Gallia. Angel tħobb ħafna l-udjenza qoddiem, u għalhekk tħobb ħafna t-teatru. Fil-fatt meta Xandar fuq ir-radio bl-immaġinazzjoni tagħha sabiex tħoss l-istess atmosfera li tħoss fit-teatru timmaġina li quddiem għandha udjenza. Letteralment min qiegħed jismagħha timmaġinah li qiegħed hemmhekk. Angel għandha karriera twila fit-teatru impossibbli tott kemm il-darba kienet fuq il-palk. Kważi Angel deret f'kull teatru li għandna fil-Gżejjer Maltin. Il-lejla mingħand Angel irrid nisma' jekk hux veru jew le. Jekk hux veru jew le għajdut li hawn għajdut li fit-teatri Maltin hawn preżenzi sopranaturali. Angel tal-esperjenza kienet f'kull teatru. Il-lejla taqtanna l-kurzità. Prime time jibda issa. Prime time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth organic refreshing drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. If it's cheese, it's Fior di Vita. This is the new Seat Arona. At Continental Cars. United Colors of Benetton. Sterimar, nifsa ħjar, ħajja ħjar. St. Thomas Hospital. Experience life with Bridgepoint. OK Home. Is-serata tajba u nilqakom għal prime time, grazzi tal-li għażiltu li tibdew is-serata tagħkom miegħi. Jekk tħarsu lejn il-kalendarju tirrealizzaw li bħallum 7 xhur eżatt inkunu qegħdin jumejn il-bogħod mill-miliet. Mhux probabbli qed tgħidu kemm għad fadal, imma tafu daqsi kemm jiġri żmien u dalwaqt inkunu qegħdin narmaw u niddekoraw id-dar tagħna biex niċċelebraw il-miliet. Il-mistiedna tiegħi l-lejla tiċċelebra l-birthday tagħha 3 ijiem wara l-miliet eżatti. Miegħi l-lejla la Trici u Xandara Angel Gallia. Hello Angel, kif int? Tajba, grazzi. Serata tajba, grazzi tal-li aċċettajt l-istedina. Tista' takkomoda ruħek, jiena ħammur nieħu posti biex insegwi tradizzjoni. Nirreġistra il-kull min jiġi hawnhekk. Isem ikun jom? Angel Gallia, thank you. Angel Gallia. Data ta' twelid? 28/12/1975. U tiġi taħt l-istilla ta' Capricorn. Mela. Għamilt naqra riċerka fuq Capricorn. Vera? Capricornien. Normalment huma nisa ġenwini li jafu jħobbu, però xi kultant jinkwetaw wisq u sensittivi żejjed. Eżatt. Il-qatt eżatt? Fejn inti mwilda, Angel? Gorda Manġa. Gorda Manġa. Residenti? Ħażebbuċ. Professjoni? Xandara? Attriċi? Xandara? Attriċi? Angel, ftit ta' snin ilu, erġajt irritornajt ix-Xandar fuq ir-radio. Wara waqfa kemm kontilek wieqfa? Xi 12-il sena. Allura x-Xandir bħal rota? La darba tkun taf tirkiba? Le, dak jerġgħu jiġu. Fimni jiena nħobb in-nies. Allura nimmaġinhom qed inkellimhom naturali, kif qed inkellem lilek, kif inkellem il-kull min ikun, allura radu jew hekk nitkellmu, m'hemmx ħafna hekk ma nafx, jiena inħobb inkun jien. L-udjenza quddiemek tħobba ħafna immaġġel. Iva, nħobb nilab mal-udjenza hekk, nittanta. Ovvjament meta għandek in-nies quddiemek meta qiegħda ġo teatru għandek l-udjenza, ovvjament tista' tħoss l-enerġija, jistrażmettulek l-emozzjonijiet. Ekku, inħobbhom ħafna, jibku miegħek, jitqu miegħek. Impossibbli tot kemm il-darba kont fuq il-palk. Diffiċli ħafna tot kemm kważi kont f'kull teatru li għandna Malta. F'Malta, mhux f'Għawdex, sfortunatament. Li għandna Malta kważi kollha kont. Il-nazzjonali ngħidilhom jien, mhux l-individwali tal-irħula wkoll hemm teatri sbieħ ħafna. U dawka sfortunatament ma dorthomx għadni. Angel, inti li għandek din l-esperjenza kollha fit-teatri. Illum nixtieq tgħidli jekk hux vera jew le, ħafna jdut li fit-teatri Maltin, mhux Maltin biss, insomma f'kull teatru madwar id-dinja jkun hemm xi preżenzi sopranaturali. Meta tirreħersjaw, meta jkollkom performance, iddumu ħafna hemm. Ekku. Ġieli rajt ħassejt xi ħaġa. Jiena qatt ma ħassejt preżenza inkun qed nifoka fuq x'qed nagħmel, allura ma naljinax ruħi. Imma
Ġejja, imma. Imma ġejja l-imma. Taħt il-palk tal-Manuel kien hemm żmien fejn konna nidħlu naraw nħufu. Ma nqattax lejlem żgur. Le, għaliex? Għax hemm ċertu enerġija ta' mhux tal-biża' ma hekk. Tkessek hekk. Imma għax hawn daw il-għajdut? Le, Jew għax ħassejt Le tħoss. Ara, bla dawl mhux sammur. Irrid nara. Għax fid-dlam tal-biża'. Jien hemm enerġija ħanejdlek f'liema post ħassejta wkoll. Il-Hypogeum konna qed nagħmlu proġett u l-istess isu il-ġebla jekk inti il-ġebla il-ħitan ishom tħallihom jitkellmu, tibda sos ċertu enerġija. Qatt ma rajt xejn, imma jiena blora u daw il-feelings la tkun sensittiv, tibda tħosshom. Fimta? The Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Angela, għamilna ħafna riċerka, fittixna fl-arkivji, għamilna kuntatti u waslu fidejna set ta' ritratti tiegħek li laħatarom żgur ħajqabduk ħafna nostalġija. Nixtieqek tarahom u tirrakkunta li x'memorji jġibulek. Mela le. Ħanarawhom flimkien. Oh my goodness. Diki joħti, naħseb hemmhekk għandi xi 4 snin. Le, 5 snin u sentejn. Hemmhekk il-ġnien tazzija. Kif qed tara bil-ġiżirana dik inkun dress up. Kont inħobb Minn meta kont żgħira. Ħafna. Ix-xemx iddejjaqni għalhekk qiegħda nitkerra. Però tippoża ma tiddejjaqx għax dak ir-ritratt qiegħda appożata. Imma x-xemx iddejjaqni ġifieri hu dar ritratt hemm praċett. Ija, mument sabiħ u missieri u nieħu pjaċir narhom dar ritratt għax tanti li ma narhom. U ma nafx hekk taqbilx miegħi ir-ritratti li konna niżviluppaw għandhom ċertu karatteristika. Hawnhekk kemm kellek żmien, Angel? Hawnhekk 13. Kien hemm min jgħidli isek Helena Bonham Carter. Veru, ma ta' għax ta' dak iż-żmien u bl-eyebrows, imma again dress up bil-kappell. Hemmhekk dak kien film Agora konna il-main character marret tara play. So din l-attriċi. Il-kostum tal-attriċi, ġifieri konna ġo teatru Grek u l-attriċi marret tara play. U intom kontu l-atturi li qegħdin f'din il-play. Eżatt. Waħda mill-qdem script li għadhom jeżistu fil-verità mill-antika Greċja. Eventualment Agora rajtu mbagħad. Ejja. Min jaf kemm bdejt tistenna l-party. Insomma, jien id-deq nħares lejja. Veru, Angel. Kemm għandhom żmien it-tfal, Angel issa? 10 żgħir u 13 il-kbir. Qabel ma twildu letteralment kienu fuq il-palk. U żgur, mela, fit-tnejn li huma, anzi fil-żarju fil-kbir insejt li ma wieħed kont fuq il-palk u kellna blackout u jiena u ħirġa ħadd żball. Kien hemm tarġa u l-immaġinajta mod post ieħor, ġifieri waqgħet fuq l-udjenza għax f'St. James, spazju kreattiv. So jiena kien insejt id-dinja eħli fil-baby għax Mhux hekk għax dak il-ħin. Kelli xariju nofs qala, so hekk tferfir kbir. Mbagħad tmur tbiddel u terġa' on stage, ha, whatever. Kif ma setax jonqos bil-mama Angel, bil-papa Melgim Galia, it-tfal li tisiru jħobbu t-teatru wkoll. Iva, ma mbuttajnihomx ta' ovvjament, għax ta' ma rridux li jumbrawh bil-fors irridu jagħmlu teatru. Kieku qalulna futbol, provajna, imma ma ġobhomx, kienu jinteressom il-ħaxix u n-nemel imma l-ballun xejn. Angel, jekk ikollhom wirja importanti u tkun sejra ta' Rom, qalbek tibda tħabbat iktar minn meta jkollok wirja int? Naħseb ta'. Imma jiena hekk anke tfal li kont nagħllem. Inħobbhom wis narhom it-tfal qed josponu ruhom, joħorġu barra minn oxrithom fuq it-teatru. Teatru jagħtik spazju fejn timraħ. Allura kun nispiċċa b'ħafna dmuħek, ħafna tixju. Inti u Melkim ir-raġel kemm il-darba taħdmu flimkien, kemm il-darba tagħmlu produzzjonijiet flimkien fl-istaxilu fi spazju kreattiv. Irnexxilkom twaslu storja mill-iktar inkredibbli. Trials of Magnus Kofinki. Ifimni, kien hemm mument fej għaddejna minn tlifna t-tarbija
U meta inti titlef wilt, taddi minn ħafna. U din hija omaġ għal dawk il-ġenituri li tilfu tarbija, ġifieri tkun mietet qabel ma twildet. Suġġett delikat, però rnexxilkom twasluh b'mod impeccabli. Inti trid, ċoe aħna nippruvaw nużaw it-teatru bħala mera għas-soċjetà fejn tkun tista' tirrifletti b'mod sigur għax inti taf li qed jirrextaw mhux fil-verità qed tiġri, imma tista' tiddiskuti dwar is-suġġett. Anġel. Il-park dak li nħoss li għandu jagħmel. Kont se ngħidlek fl-aħħar mill-aħħar tkun qed jirnexxilek tolqot il-mira jekk jirnexxilek twassal suġġetti u messaġġi ta' dan it-tip bit-teatru. Onestament, kemm hu faċli jew kemm hu diffiċli li taħdem mar-raġel. Faċli qatmu, all right? Għaliex inti trid issib bilanċ fejn jibda x-xogħol jispiċċa. Allura trid tgħid mela issa daqshekk. U dik tal-issa daqshekk hija naqra diffiċli. Workaholics. Issa daqshekk, so tibqa' dejjem mbagħad tiġi too much u tibda teħel fit-tinti. Bħal kollox l-importanti li ssib bilanċ. Mhux hekk dik li. Anġel, grazzi ħafna tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla, vera ħadd gost nitkellmu dorna minn suġġett tal-ieħor mis-sopra naturali għall-familja u għat-tfal. Imma dak huwa s-sabiħ tal-konverzazzjoni tagħna. Għandi ftit rigali żgħar biex nuri apprezzament tal-li ġejt tiltaqa' miegħi l-lejla. Fil-fatt grazzi għall-Baroness ħanamlulek ħajtek naqra iktar faċli fil-kċina kif ukoll ħanżidulek naqra tomet tajbin. Dan kollu grazzi għal Fjor de Vita Baroness, kif ukoll grazzi għal Nemnem ħanibatluk minn hawnhekk bi ftit artiġanat. Żgur li kull darba raħti xardin ix-xema ħatiftakar fina kif ukoll f'Nemnem u aħna ta' dan napprezzaw. Grazzi ħafna u l-komplament tas-serata tajba. Lilkom it-telespettaturi nħeġġitkom biex teqgħu hemmhekk ħammorru għal waqfa żgħira ta' riklami kif niġu lura ħanilagħbu kontra 30 sekonda. Eqgħu hemmhekk. Il-ħajja impenjattiva u tipprova tlaħħaq ma' kollox taf tkun sfida. Speċjalment b'enerġija baxxa, b'xorti tajba hawn Berocca. Ippakjat vitamini B u C u minerali essenzjali oħra. Pruvati xjentifikament li b'mod naturali jistimulaw l-enerġija u jgħinuk tagħti prestazzjoni mentali aħjar. Berocca ma fihx stimulanti artifiċjali, kafeina jew zokkor. U ftakar, grazzi għal vitamini ta' Berocca issaħħaħ is-sistema immunitarja. Essenzjali għal dan iż-żmien. Berocca. Feel energized. Għalina n-nisa l-uġieħ ta' darba fix-xahar mhux xejn sabiħ. Elif Feminex hija mediċina ġdida li tnaqqas l-uġieħ tal-perjied sa 12 siegħa u tnaqqas il-volum tad-demm fl-ewwel 5 ijiem biex int tkun tista' tkompli bir-rutina tiegħek. Il-mediċina ġdida Elif Feminex tinxtara mingħand l-ispiżjar. Whole Earth Organic Refreshing Drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. Orienta, is-sejl tas-sena li kulħadd qed jitkellem dwaru, the biggest sale. Just got better, l-aħħar opportunità biex tifranka bil-kbir. Qabel ma Orienta imorru x-showroom il-ġdida fl-Imrieħel. L-aħħar Open Weekend, is-Sibt 27 u l-Ħadd 28 ta' Mejju. Prezzijiet imqaċċta fuq amara ta' kwalità. Kċejjen, sufanijiet, siġġijiet, mirja, purtieri, ornamenti u rigali. Fl-aħħar Open Weekend ta' Orienta minn ġewwa ta' Qali u r-Raba Tawdex. Miftuħin il-ġurnata kollha. Żur Orienta u niggarantilek akkwisti eċċellenti. L-ikbar sejl ta' Orienta, titilfuħx. Żmien l-allerġiji, Sterimar Stop and Protect Allergy huwa soluzzjoni naturali biex twaqqaf is-sintomi tal-allerġija ħeslem, magħmul minn ingredienti naturali u jgħin biex itaffi s-sintomi tal-allerġiji tiegħek biex terġa' tieħu nifs aħjar. Sterimar, nifs aħjar, ħajja aħjar. Il-prodotti Sterimar huma klassifikati bħala apparat mediku u għandhom marka CE. Dejjem aqra l-istruzzjonijiet u l-foljet li ssir fil-prodott qabel l-użu. The Koliosh Greek yogurt has a natural, gentle and creamy taste. It is a high-protein, refreshing snack. Koliosh Authentic Greek Yogurt. Mini skirt on, dip my body in glitter. Platform sneakers, all the boys want a picture. 2 foreign cars, I make rich look richer. Save your breath, baby, I'm not going home with y'all. Esprit, level 1 at the point.
F'dan il-programm qed jidhru xi prodotti kummerċjali. Lura l-prime time ħanilabu kontra 30 sekonda minn hawn u ftit ieħor, però qabel irid infakkarkom li bħalissa għandna kompetizzjoni għaddejja. Flimkien ma' Gwam ta' kull ġimgħa qegħdin intellaw domanda differenti fuq il-paġna ta' Facebook tiegħi u qed nistidnu lilkom biex tirrispondu. Ovvjament qed nistennewkom li tirrispondu tajjeb u jekk tirrispondu tajjeb tkunu fiċ-ċans li intom tkunu ir-rebbieħa. Rebbieħa grazzi għal Gwam, żgur li huwa prodott li ovvjament ħajkun utli f'dan iż-żmien tas-sena issa li qegħdin daqshekk viċin mill-istaġun tas-sajf. Qed nistennew ir-risposta tagħkom fuq kollox qed nistennew il-partiċipazzjoni tagħkom. Issa wasal il-ħin biex nilagħbu kontra 30 sekonda. Ħaniftħu l-ġimgħa b'jackpot b'valur ta' 180 euro. Jekk jaslu 5 risposti tajbin, dak il-jackpot jintrebaħ. Jekk le, jintira tat-telefonata li jmiss. Is-sera tat-tajba minn hemm? Hello, Marija. Marija, liema setta domandi tixtieq mis-set numru 1 sa set numru 10? Is-set numru 4. Marija, bħalissa għandna 180 euro fil-jackpot. Bl-għażla tiegħek il-jackpot ħajinżel għal 175. Ma morniex ħafna lura, xorta waħda dak qed tilab għal valur tajjeb, tuħu 175 euro miegħek id-dar fl-aħħar tal-ġurnata mhix idea ħażina xejn. Kieku minnek naħdem bil-għaqal ħallittina 5 risposti tajbin. Ftakar li n-notar kun attent ħafna l dak li ħatejli. Ara tlaqna. 3, 2, 1. Kiev hija l-belt kapitali ta' dan il-pajjiż? Ukrajna. L-erba tal-irmiet u ras ir-randan huma l-istess ġurnata, veru jew falsa? Squab huwa isem mogħti lil ferħ tal-ima sfur komuni. X'jisimha l-kantanta Taljana magħrufa l-kanzunetta La Solitudine? Laura Pausini, minn għandek rid nisma' Laura Pausini u l-5 risposti tajbin ma waslux. Baqa' hawnhekk il-jackpot ta' 175 euro. In-notar qed jgħid li m'għandniex ċans nieħdu telefonata oħra u allura, però qed iwedni li għada ħankomplu nieħdu it-telefonati. Infakkarkom li għada ħankunu qegħdin hawnhekk fit-8 jekk ma rreġistrajtux il-partiċipazzjoni tagħkom ibagħtu SMS issa fuq in-numru 5061 Qabel ma nħallikom il-lejla nixtieq infakkarkom li għandna kompetizzjoni mirata għat-telespettaturi żgħar ta' Prime Time. Nixtiequ narawkom tużaw il-kuluri, nixtiequ naraw il-kreattività tagħkom. Din il-kompetizzjoni miġuba lilna grazzi għal United Colors of Benetton. Għamlu tpinġiet li għalikom ifissru ir-rebbieħa. Penġu fjuri, friefet, insomma, araw intom x'tixtiequ tpenġu tibatulna. La darba tlestu tpinġija jgħidu li xi ħadd adult jieħdilkom ritratt ta' tpinġija u jibatilna messaġġ privat fuq il-paġna ta' Facebook. U b'dik it-tpinġija, grazzi għal United Colors of Benetton, tistgħu terbħu l-aċċessorji perfetti għal piknik jew ġurnata baħar li jmiss. Qed nistenna biex nara t-pinġijiet tagħkom. Sta dan it-tant ngħidilkom saħħa u grazzi tal-li kontu miegħi. Prime Time qed jiġi mossal lilkom grazzi għal Whole Earth Organic Refreshing Drinks. Sparkling thirst quenchers bursting with flavor. Coliosh Greek yogurt. This is the new Seat Arona at Continental Cars. Esprit. Sterimar Stop and Protect, Cold and Sinus Relief. Sterimar, nifsa ħjar, ħajja ħjar. St. Thomas Hospital. OK Home. Prime Time jirringrazzja lil Jennifer Demek, the makeup artist. Logo Express. Privé Hairdressing. Oriental. Eva Garden. F'dan il-programm deru xi prodotti kummerċjali.